Mastef jirringrazzja lil Alternative Technologies Limited u Planning Authority. Mużika naqla kull ġelek tiċċaqlaq l-emmula u narġgħu nilqgħukom għal darb'oħra ġimgħa ġdida. Kemm għandi suġġetti, kemm ħanitkellmu ma' nies differenti, nibdew mill-lum ġimgħa sħiħa fejn naraw kif nagħmlu biex inżommulkom kumpanija tajba. Inkunu formati u fl-istessin naqtaw naqra mir-realtà għaliex mhux dejjem daqshekk sabiħa. Ma insomma, nippruvaw inkunu naqra l-hemm u naqra l-hawn, nippruvaw inkunu realistiċi wkoll. Programm mill-ħallum, pereżempju, ħajkonna tisjir mit-tfal, ħajkonna l-ktieb, ħajkonna x-xar, ħajkonna l-assigurazzjoni u ħanitkellmu wkoll fuq l-ilma. Biżejjed għandna l-logħba. Tlaqna, però dan kollu wara din il-waqfa.